Għas-6 sena konsekuttiva, familji u għaqdiet mhux governattivi li jieħdu ħsieb tfal bil-kundizzjoni tal-awtiżmu se jkunu jistgħu jagħmlu użu minn faċilitajiet sportivi fi skejjel li huma adattati għal tfal bl-awtiżmu. Inizjattiva li permezz tagħha tfal bl-awtiżmu jistgħu jiffrekwentaw spazji adatti u rekreattivi għalihom f'5 skejjel madwar Malta u Għawdex, fosthom l-iskola primarja ta' Ħattart, Marsa Xlok, San Pawl il-Baħar, ix-Xajra u ta' Sannat f'Għawdex. Mawan Jus, il-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat, spjegat kif il-Fondazzjoni flimkien mal-Ministeru l-Edukazzjoni semgħu il-karba ta' ġenituri u għaqdiet mhux governattivi li jsibuha diffiċli sabiex isibu spazji adattati għal uliedhom. M'għandniex minn xiex niddejqu biex li għandna tfal bl-awtiżmu, din hija xi ħaġa li llum il-ġurnata l-awtiżmu nitkellmu dwaru għaw is-servizzi kollha u allura m'għandniex għalfejn niddejqu milli nużaw dawn is-servizzi li qed jiġu provduti. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri tat Tfal bl-Awtiżmu, Omar Farrugia, tkellem dwar l-importanza ta' dawn l-ispazji kwieti u attrezzati għal tfal b'din il-kundizzjoni. Huwa importanti għaliex mhux kull tifel u tifla li huma bl-awtiżmu għandhom bżonn l-istess eżiġenzi. Hemm minnhom li jgħixu ħajja normali ma' tfal normali, però minnhom ikunu jridu l-erja tagħhom, li aħna ngħidu l-comfort zone. L-erja tagħhom tfisser tkun kwieta, tkun attrezzata bi ftit affarijiet, mhux ħafna affarijiet, però tkun adattata għalihom. Is-Sinjura Muscat qalet li bħalissa l-Fondazzjoni qed taħdem fuq proġett mal-Kunsill tal-Istudenti Universitarji sabiex tipprovdi spazju adattat għal studenti bl-awtiżmu fl-università. Bħalissa aħna din naħdmu mal-KSU biex matul din is-sena nkunu nistgħu noffru spazju kwiet ukoll għall-istudenti bl-awtiżmu li llum il-ġurnata wkoll qegħdin jiffrekwentaw l-Università ta' Malta. Kull min jixtieq jagħmel użu minn dawn l-ispazji jista' jikkonsulta ma' skeda online fuq is-sit uffiċjali tal-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri tat Tfal bl-Awtiżmu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.